Hello tfal, issa ħanitkellmu dwar il-kuluri u ħanibdew billi nisimgħu kanzunetta. Tlaqna. Oġbitkom tfal, kienet sabiħa u l-kanzunetta? Tiftakru l-ewwel biċċa bdiet issemmi l-kuluri? Ejja narawhom flimkien. Aħmar, aħmar. Ara kemm għandna stampi tfata affarijiet li huma ħomor. Għandna l-Santa Claus, il-Frawli, ċirasa, tuffi, ħaxħad kidima u għandna saħansitra dak is-salib l-aħmar tar-Red Cross. Ikħal, ikħal. Ara kemm għandna affarijiet f'alkoħol. Aħdar, aħdar. Isfar, isfar. Oranġio, oranġio. Rosa, rosa. Kemm jidher tajjeb dak il-ġelat tal-Frawli? Viola, viola. Kannella, kannella. Tfal kemm għandi ftit biċċa kek ta' ċikkolata bħalissa. Abjad, abjad. Iswed, iswed. Araw iż-żebra tfal għandha strixxi bojot, propjament bajda għandha l-istrixxi suwed. Pa' zebra crossing minn fejn naqsmu mit-triq. U l-aħħar kulur li ħanaraw huwa griż, griż, waħda. Għaliex ċabċabni darba biss tfal? Min jaf jgħidli? Tiftakru l-aħħar lezzjoni tal-vokali u l-konsonanti? Dawk li triġew mill-iskola tal-vokali u dawk li triġew mill-iskola tal-konsonanti? Mela, sa fejn naf jiena l-I tiġi mill-iskola tal-vokali. Għalhekk ċabċabnija darba għax għandha vokali waħda. Arana dik il-mara anzjana b'xara griż. Għandna dak il-pappagall, il-qattus kemmu sabiħ u l-junfant. Għaxbitkom tfal? Ejja nilabu logħba issa. Mela tfal ara, issa sellif naqra l-kuluri tat-tifla tiegħi jiena, tajjeb. Ħanilabu logħba issa, sib il-kulur. Mela min irid jilab miegħi jista'. Imur iġib il-kuluri tiegħu, tajjeb. U għamlu hekk ara bħal tiegħi soldati fejn xulxin imma reqdin is-soldati. All right, morru wisa ħanistennikom. Lesti tfal ġibtuhom il-kuluri. Ejja ħanibda ta' jiena, mela. Sib il-kulur aħmar. Emmu, sibtu jiena? Issa, sib il-kulur blu. Emmu, sibtu jiena? Ieħor issa. Sib il-kulur aħdar. Sibtu. Sib il-kulur isfar. Emmu. Sibtu jien. Issa tfal, sibu l-kulur ċelest. Emmu. U jekk ngħidilkom biex isibu l-kulur ikħal. Ikħal bħas-sema, All right, kollu sew. Ejja ngħaddu għall-kulur ieħor issa. Kulur tal-larinġa. Oranġio, proset. Emmu. Issa, il-kulur tal-ħamrija. Isa. Kannella, bravi. Issa, il-kulur
tal-ħalib kif ittijunna l-baqra. Abjad, proset. Issa ħansibu l-kulur tal-faham. X'inhu faham? Dak il-ġebel illi nagħmluh fil-barbecue biex isaħħnilna l-ikel u jsarilna l-ikel fis-sajf. Hemmu l-iswed. Proset. Il-kulur tal-ħanżir. Roza. Proset tfal. Irdu nittempraw naqra dan. Tfal, ġieli l-enep ikun dal-kulur. L-enep narawh aħdar inkella? Vjola, bravi ħafna. Dan hu l-vjola. Vjola. Issa. Kulur il-ħawħa. Tafu li mu kulur il-ħawħa? Dak li bl-Ingliż insejħulu peach. Dan hu waraħ. Dan hu. U lewn id-deb li mu. Dan hu waraħ. U lewn il-fidda li mu lewn il-fidda. Il-gris bravi tfal, kemm intom bravi marelli llum ta'. Issa daw li qegħdin naraw hawnhekk huma bħal kuluri li għadna kif rajna, però ikunu pereżempju jew naqra ċari jew aktar skuri. Kolla sew tfal. Issa tfal, ħanilagħbu logħba oħra, hawnhekk għandi ħafna paper clips. Koloriti, sewwa. Però jiena nixtieqkom illi għal din il-logħba ħatmorru dduru madwar id-dar tagħkom. Kolla sew? U ssibu xi ħaġa li għandha l-kulur li ħanedilkom jiena. Tajjeb, mela ejja ħanibdew. Jien għandi l-paper clips hawnhekk jgħinuni. Issa naraw. Tlaqna. Mela, sib xi ħaġa tal-lewn iswed. Isa. Jiena sibt. Ara l-istent tiegħi tal-mobile araħ. Inti sibt? Ejja mur mela fittex. Issa, ħansibu xi ħaġa tal-lewn abjad. Sibta jiena mara. Il-paper clip sibta. Taraw tfal. Ejja morru sibu xi ħaġa tal-lewn abjad isa. Issa, ħansibu xi ħaġa tal-lewn. Kannella, sibta jiena ra l-iskrivanija tiegħi. Morru sibu xi ħaġa issa. Issa, ħansibu xi ħaġa mid-dar tal-lewn gris. Sibta jiena wara. Il-paper clip tal-fidda. Mhux gris dak? Ejja morru sibu issa. Issa tfal, ħammorru nsibu xi ħaġa fid-dar tal-lewn roza. Sibta ara jiena din it-tibe gara. U għandi l-paper clip ukoll, għandi ħafna mhux waħda. Taraw tfal. Issa tfal, ħammorru nfittxu xi ħaġa tal-lewn vjola. Sibt jiena ta' Marilli. Stenna ħanġibilkom. Ara x'sibt? Gomma forma ta' stilla. Vjola ta' dik, naġġet tidher imma fid-dawl. Ma vjola hi. Vjola, sibta wkoll. Issa tfal, ħansibu xi ħaġa tal-lewn isfar. Sibta jiena. Wara, it-tokka tal-kolla sibta. Issa tfal, issa ħansibu xi ħaġa tal-lewn aħmar. Wara ħsibtu jiena għandi dan il-marker. Issa tfal, morru sibu xi ħaġa tal-lewn oranġjo. Issa. Ħansib jien tafda. Alright, sibt. Ara sibt il-barmil. Żgħar ta' dan. Issa tfal, sibu xi ħaġa tal-lewn aħdar issa. Taqilawx il-weraq taf ġieħ kemm hemm. Ara jinsib din il-labra. Issa tfal, ħantikom dan l-eżerċizzju. Jekk jogħġobkom ejdu li xi ħadd kbir jikkopjahulkom fuq pitazz.
Tajjeb, tagħmlu żbalji tkunu bravi. Hawnhekk ara, taqsmu l-paġna fit-tlieta. Hawnhekk ħajkupjawlkom, jew tistgħu tikkupjawhom intom għax intom tfal bravi. Il-kuluri, tajjeb, issa min irid jista' jaqta' linja taħt kull kulur. Bil-kulur tiegħu x'jiġifieri. Jekk hawnhekk għandi l-kulur aħmar, ħataqbad il-kulur aħmar inti u taqta' linja taħtu bl-aħmar stess. Hawnhekk ħaterġa' tikkopja l-kuluri u hawnhekk inti daw ħaċċabċabhom ħataqsamhom pereżempju aħmar, aħmar. U hawnhekk ħatikteb in-numru 2. Tajjeb, għax aħna ċabċabniha darbtejn. Okej. Eżerċizzju ieħor li faċli tikkopja fuq il-pitazz huwa dan. Imla l-vojt bil-kuluri, nagħmluh flimkien. Iċ-ċirasa tkun tal-lewn jaħsbu. Aħmar, bravi. Is-sema jkun tal-lewn ikħal. Il-ħanżir ikun tal-lewn roża. Il-faħam ikun tal-lewn iswed. Tinsew x'inhu faħam? L-injam ikun tal-lewn kannella. Il-ġurdien ikun tal-lewn griż. Il-ħaxix ikun tal-lewn aħdar. Il-qara ħamra tkun tal-lewn oranġjo. Il-ħalib kif ittihuna l-baqra, ikun tal-lewn abjad. Ix-xemx tkun tal-lewn isfar. Xi kultant l-għeneb ikun tal-lewn vjola. Issa tfal, dan l-eżerċizzju wkoll tistgħu tagħmluh faċilment fuq pitazz. Però tidu taħsbu ħafna, ħanispjegaħħulkom. Sib żewġ affarijiet li huma tal-lewn aħmar. Hawnhekk tidu tiktbu affarijiet li tagħna l-bambin. Mhux tiktbu pereżempju karozza. Mela pereżempju ċirasa u frawla aħdar. Weraq ħaxix isfar. Fjuri bħall-lellux xemx. Ikħal sema u għajnejn. Roża ħanżir u forsi tiktbu xoftejn. Xoftejn hawn min ikunu roża u min ikunu ħommur jew ilsien. Ma tantx hawn affarijiet fin-natura li huma roża, anke fjuri hawn ħafna. Oranġjo. Għandna l-arinġa, għandna l-qara ħamra, vjola għandna l-għeneb. U għandna wkoll il-brunġiela, ħansibilkom stampa tagħha żomm. Dik jara tfal il-brunġiela, tara li bl-Ingliż ngħidula eggplant. Issa kannella nistgħu nikdbu n-njam pereżempju xi żjed. Ħamrija, iswed nistgħu nikdbu qattus għax il-qattus vera aw qatat is-suwed. Nistgħu nikdbu wkoll faħam. Gris nistgħu nikdbu xar u l-junfant pereżempju. Abjad nistgħu nikdbu silġ jew ħalib. Tajjar ukoll. X'taħsbu? Issa, għandi dan l-eżerċizzju li tistgħu tagħmluh jew tikkopjah fuq pitazz. Inkella tistgħu tagħmluh bħala quiz. Mela ara, dan l-eżerċizzju naħdmu hekk. Mela. Aqta' liema kulur jien. Jien lewn is-silġ, jiena abjad. Jiena lewn il-ħamrija, jiena kannella. Jiena lewn il-ħanżir, jiena roża. Jiena lewn il-ħaxix, jiena aħdar. Jiena lewn il-frawli, jiena aħmar. Jiena lewn is-sema, jiena ikħal. Jiena lewn l-junfant, jiena griż. Jiena lewn il-faħam, jiena iswed. Jiena lewn il-qattus, skużawni il-fellus, kif ġini f'moħħi. Jiena isfar.
Jiena lewn il-qara ħamra, jiena oranġjo, jiena lewn il-pitrava, jiena vjola. Kalasseb! Issa tfal hawnhekk għandkom naqra noti biex titgħallmu iktar issiru iktar bravi. ċerti kuluri huma naqra mqarbin għaliex? Għax jinbidlu. Pereżempju, il-kulur aħmar ma jibqax dejjem aħmar, pereżempju jiena rajt karozza aħmar. Le, karozza taqa' taħt femminil, jiġifieri tifla. Ngħidu jiena rajt karozza ħamra. U jekk rajt ħafna ngħid jiena rajt karozzi ħomor, mhux rajt karozzi aħmar. Fimtu? Isfar. Pereżempju jiena ngħid rajt lelluxa, ġifieri hija fjura, isfar. Le. Rajt fjura safra, rajt fjuri sofor. Aħdar. Mela, nista' ngħid jiena rajt werqa ħadra. U mbagħad jiena ngħid pereżempju il-werqiet li waqgħu mal-art kienu ħodor. Ikħal, is-sema kien ikħal. Hemmhekk nara xi ħaġa pereżempju xi ħaġa jista' jkun karozza għaliex le. Jew riga, jiena rajt riga u xrajt riga ikħal. Le, għara ħanurikom bħal tiegħi għara riga. Avolja din iktar blu, ta' imma ejja naħdu għall-eżempju. Tajjeb, għandi riga kaħla, ma dox għandi riga ikħal, U meta jkun hemm ħafna ngħidu koħol, pereżempju għajnejn koħol, għajnej blu biex niftehmu. L-iljonfant huwa griż, iżda l-mara tiegħu griża u ħafna griżi. It-tajjar abjad, imma l-bajda li tina t-tiġiġa hija bajda u ħafna bajd insejħulhom bojod. Il-faħam huwa iswed. Iżda jekk nara qattusa tiġri ngħid qattusa sewda u jekk ngħid ħafna qattat suwed. Fimtu tfal? Issa, ħanaddu għall-aħħar eżerċizzju ta' naħseb dejjaqtkom. Għażel it-tajba. Mela dan l-eżerċizzju tistgħu tagħmluh jew tikkopjawh u tpinġu l-kelma tajba. Inkella tagħmlu ċirku mal-kelma tajba, mela aħna x'ngħidu karozza iswed jew karozza sewda? Karozza sewda, bravi. Pitazz ħomor jew pitazz aħmar? Pitazz aħmar, bravi, għax għandna wieħed. Ġrieden griżi jew griż? Griżi, bravi, għax għandna ħafna. Xemx sofor jew safra? Safra għax xemx hija tifla. Silġ abjad jew bajda? Abjad, mela dik ħanpinġuha jew nagħmlu ċirku madwarha. Kollha tfal, nispera li ħadtu gost, jiena qed nimmaġinakom hawn ħdejja, nannaqkom waħda kbira u ngħidilkom ibqgħu bravi, forsi ma tafx kif nerġgħu nitgħanqu waħda kbira fil-klassi. Kollox sew, ħanħallikom għalissa, saħħa, oqgħodu bravi.